F'operazzjoni mill-aktar delikata li saret it-tlieta l-Pulizija arrestat l-Italjan Salvatore Di Prima ta' 49 sena l-sibt li għadda allegatament prova joqtol iż-żewġ uliedu. Kien is-sit elettroniku tvmnews.mt li żvela li l-Italjan ġie arrestat għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq. L-arrest sar wara jiem ta' investigazzjoni u stħarriġ intensiv mill-Pulizija b'assistenza tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati ta' Malta. Il-każ żviluppa tard is-sibt filgħaxija meta bint Salvatore, tifla ta' 10 snin, instabet mill-Pulizija fi triq il-Kosta u allegat li missiera kien qatel il-ħuwa fil-kumpless tal-White Rocks. Il-Pulizija marru fuq il-post indikat mit-tifla fl-inħawi tal-White Rocks f'Baħar iċ-Ċaq u sabu li t-tifel ta' 12 sena mitluf minn sensieħ u biġrieħi gravi f'rasu u għattieħed l-isptar Mater Dei fejn skont informazzjoni li għandu TVM News qiegħed jingħata l-kura u jinsab f'qagħda kritika. Minnu fih bdew tfittxijiet intensivi għal missier li kienu jinvolvu bosta taqsimiet tal-Pulizija, membri tal-Protezzjoni Ċivili u anke drones biex setet issir tfittxija f'żoni mill-aktar imwarba fl-inħawi tal-kumpless tal-White Rocks. Fit-tfittxijiet li komplew ukoll it-tnejn uffiċjali investigaw kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar, fost oħrajn fiż-żona fejn instab il-mobile tar-raġel li fih instabu messaġġi li kienu qegħdin jagħtu ħiel li kien se item ħajtu. Madankollu fl-aħħar sigħat il-Pulizija konfermat li kienet arrestat lil Salvatore waqt operazzjoni fl-istess inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq. B'reazzjoni għall-arrest il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali, Byron Camilleri, ratħajr il-ħidma li saret mill-investigaturi u l-entitajiet kollha li fl-aħħar jiem kienu impenjati fuq dan il-każ kemm fl-investigazzjoni kif ukoll fit-tfittxijiet.